Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Mela tieħdux qata li jettaraw li jien minn is-sajjan kassar, naqra jisbaħ minnek sajjan kollok tammetti. Il-ħsieb għalfej qegħdin hawn għalfej bdilna s-siġġiet mela. L-aħħar darba li ġejt hawn jien kont mistieden. Bdejna nitkellmu fuq ħafna affarijiet, però jis nistajt ninduna li sajjan huwa persuna, inti persuna li jisek għandek ħafna ħsibijiet, ħafna idejat. U tkun tixtieq tikkomunikhom. Pjaneta sajjan. Imma fil-programm inti speċjalment ikollok xi ħadd li ma jafx jgħid pali. Inti fil-programm jisom aktar ikunu jridu jitkellmu l-mistiedna milli titkellem int. U forsi ħafna affarijiet milli tkun tixtieq tgħid ma jkollok ċans tgħidhom. Bekk nifted din idea. Biex inti llum qiegħed hawnhekk bħala mistieden, grazzi tal-qgħid l-istedina. Grazzi lilek tal-invita. Sewa. U inti jkollok aktar ċans issa titkellem u niddiskutu l-affarijiet u minn fejn ġiddi l-idea. Qabel ma ġejt mistieden fuq il-podcast u qabel ma intervistani sajjan, aħna ltqajna. Jien ma kontx nafek. U naħseb aktar ħriġ bidejat u affarijiet inti waqt li qed nitkellmu qabel il-programm. Milli fil-programm. Mela ejja nibdew. Sajjan, int veru jismek Sajjan? Sfortunatament. U għalli sem tijak, għax krem xat għalli, għax qabel ma ġejta u bdejt insaqsi naqrani jesi jisegwu kxti u li nistaqsu u kol. U krem xat għalli dak naħseb Sajjan laqam taħtlu, le jismu Sajjan jien. Dik l-akbar prank li għamlet ommi fuqi. Emma ħabba Dragon Ball għaluli. Għax hemm xi Sajjan fi Dragon Ball. Le, kien hemm wieħed jismu fit-triq fejn konna nagħdu qabel, Vincenzo Buġġejja, u kien jismu Sajjan, u semmitni Sajjan l-ewwel. All right, ma tantx. Wara ħarġ Dragon Ball. Ma tantx hawn Sajjan żmalla. Suppost nitlobhom il-copyright. Insomma, le, suppost tu jitlob il-copyright għax kien hemm qabel. Mhux hekk ejwa. Sajjan, kif bdejt dal-podcast int? Minn fejn ħareġ dal-podcast? L-ewwel rajt UFO 97, sawa. Ġejt irridikolat għall-ostja men. Fuq għal-ħaġa. U tipo, it-tieni UFO li rajt mbagħad għalaqt ħalli ma tkellimx. Meċċej. L-ewwel esperjenza jisalmitni. Ġifier l-ewwel darba inti rajt xi ħaġa ma stax tispjega? Ma kontx waħdi. Tkellimt man-nies? Ejwa kont żgħir. U daħqu bik. Eżatt. U kemm kellek żmien? 10 snin hekk. Taffettwak dak iż-żmien. Mbagħad tipo kont imur knisja u tara dawk ħġiġek u hekk tibda tgħid imma daw mhux jagħmlu sens. Tipo rajt dak il-UFO, mbagħad tibda tmur knisja u tara dawn l-affarijiet, u mbagħad tibda tara l-pitturi ostja jibdew jidħlu ġo moħħok. Tibda tgħid imma dawn jien naf, mhux naf. Bdejt issaqsi, imma minna xahar snin sakemm bdejt il-podcast gerbu naqra snin. Mbagħad rajt it-tieni UFO fit-2009 il-Kalkara. Kienet esperjenza li llum il-ġurnata qed niddiskutiha ma' xi nies professjonali u hekk għax tipo dak il-ħin kien qasir imma jien ħassejtu kien ħin twil, fimt? Rajtu l-oġġett ġifieri, ħassejt xi ħaġa li ħsibt jien naf. Ħsibt xi ħaġa jien naf mill-UFO, ma naħseb iktar kienet xi ħaġa li forsi kont ħafna viċin tiegħu u affettwat il-madwar, fimta? Dik nitlu għalija ta' wkoll, imma mela rajt UFO meta kellek 10 snin. Rajt xi ħaġa oħra fit-2009. Mbagħad fit-2019 rajt it-telet UFO. U jiena bqajt insegwi u rajt u naqra u nfittex u nara videos u affarijiet oħra u interviews. U mbagħad fit-2019 rajt it-telet UFO u tipo għed-tillossja li kien xista jkun. Mbagħad ħalt iktar dipu men. Min insejt tal-10 snin li meta tkellimt u daħqu bik in-nies.
Fit-2009 u fit-2019. Fit-2009 għat ma tkellimx, fit-2019 tkellimt. Għax ħadd il-video, biċċa video, grainy video, Mirko. Jista' jitkellem, għax ma nafx nuża kamera. Ma jidher li hemm xi ħaġa. Hemm xi ħaġa stramba. Ejwi, anka x-shape u l-moviment mhux xi ħaġa fis-sens tidher li mhux xi ħaġa, mhux ajruplan jew mhux bużieqa. Xi ħaġa kien hemm issa. Vat tkellimni għal-aħħar darba ġifieri xi affarijiet strambi jiena taf li għandi fehmiet differenti. Broad daylight kienet U x'wassal għall-podcast imbagħad imma. Għax tatni ċans iktar nara. Minti rajt UFO? U għetti rajt, mela għajnejja. U apart minnek il-bniedem li konti nkum jaw dejjem li rea UFO u ma konċ nemlu jena xina għaddew 12 sena biex rajt UFO minn wieħed għall-ieħor. Ma tipo, meta rajt il-UFO mi għed kif jistajkun. U tatni ċans nara. Tatni ċans nara shape, tatni ċans kif kienet edha taħdem il-ħaġa għax daqqa kienet tider, tisparixxi mbagħad, ma qabel ma tisparixxi tixel. Tamel jisadija, fimt? Minti stajt għandhom xi ħaġa nkomin. Sajan, inti stajt għamilt video tiegħek tiddiskuti fuq xrajt. Minti ma għamilx hekk, inti tajt opportunità lil ħadd ieħor jirrakkonta l-esperjenzi tiegħu. U dik ġifieri inti għax kont għadek maħru forsi għax meta kont kellimt l-ewwel darba daħqu bik, allura rtati opportunità lil ħadd ieħor. X'kellek f'moħħok meta bdejt dal-podcast? Sirkerjat li xi ħaġa menġa moħħi li mbagħad tinfittex iżjed naqra iżjed sewwa mbagħad bdejt nipprova nagħmel kuntatti ma' barra biex forsi naf naħu interviews u affarijiet oħra. U mbagħad bdejt naħdem ma' ħabib tiegħi tat-Teknor Media, bdejna nagħmlu l-ewwel podcast hekk u morna fl-għalqa fil-post biex namlu interview dal-persona li kienet tkun miegħi. U biex dana u naħdulu interview fl-għalqa fej jara l-UFO su dal-affarijiet oħra. U dakinhar Melkim Kamilleri ta' Teknor Media induna għalli mara fejn l-UFO qabad il-kamera u hekk u bdejx bil il-kamera u ma bdiċ mixja linja dritta bħal satellita, bdiet għalla timxi hekk u għarratik mhux dritta. U bat tipo wara kellna hitchhiker effect, nħarqetlu kamra ta' xi 3500. U anki nħarqu li xi appliances ukoll. U wara titkellimx ħafna x'kien hemm jisimek xatt tal-insurance ma jinxurjaw. Ajju attent. Differ-kas naqtaw le. U wara mbagħad waqaft għax bdejt nagħmel ħafna affarijiet riċerka u Malta nies jakkraw xi UFOs u hekk. U tipo bħal ta' ġuża mifsut fejn jien nemmen li kellha xi tip ta' kuntatti jew xi ħaġa. Għax il-fenomenu jaħdem stramp. Inti semmejt li dana di Universal Prankster. Ġifieri dak l-iktar suġġett li interessanti. U minn meta bdejt, ma inti bdejt il-podcast minn da l-effett li inti rajt xi affarijiet xtaqt tkun tista' tkellem u aktar minn hekk isek jekk qed nifhmek sewwek Lemerini. Aktar isek trid tisma' l-opinjonijiet jew il-verżjonijiet jew xraw in-nies l-oħra u x'feedback kellek wara li bdejt il-podcast. Fil-bidu daħqu bik pereżempju. Hekk ħsibt jien naħed u bija ma meta tibda jibgħatulek il-messaġġi u tgħid tara mhux waħdi fim. L-ewwel mistieden li kelli li ora wiċċu ġifieri li kien kitellulu bqajna ħbib tal-Ossja. Dil-podcast laqatni ma' nies li kellhom esperjenzi. Ħafna minnhom questionable għalija, pero mbagħad ikun hemm key points fejn tara daw esperjenza u xi ħaġa. U llum il-ġurnata qed nipprova nagħmel studju, qed nipprova nikteb paper biex jisir studju fuq. Dik impressjonanti ħafna fik, sajan, fis-sens li meta ltqajna sejna u int ma naqblux fuq ħafna affarijiet. Mhux fuq li hemm affarijiet misterjużi għax dik naqbel miegħek li hemm affarijiet ma nistgħux nispjegaw. Imma inti taqra ħafna, inti well read ħafna fis-suġġett, jiġifieri inti u bdejt issemmi awturi li jiena li naqra ħafna fuq is-suġġett, qatt ma kont smajl bihom. U bdejt tispeċifikali wkoll isma' jiena m'għandix background akademiku. Eżatt, m'għandix background. Imma għalfej u semmija ħafna dik, imma għalfej taffettwak għax inti l-affarijiet li taqra. You are well read, ġifieri. Għalhekk jiena meta bdejt dil-ħaġa kont proponejt il-Ministru Dalli. Sawa biex nkun il-middleman, biex nkun nista' nitfa' l-informazzjoni.
Ovvjament ma nkunx niderjien ma jkun hemm xi ħadd ieħor iktar akademiku minni. Fimt, stmawni f'sorma, ġifieri, apparti minn hekk proponejtilhom xi ħaġa oħra li tkun zero emissions u tina l-enerġija, free energy. U tipo stmawni f'sorma u letteralment nitkellem ma' nies, ma' xjenzati u professuri ġifieri li għaddew mill-istess ħaġa mela daw. Ma tawx kas xjenzati u inġiniera ħajatu kas li. Ma kienem ħafna ministri li kellimtu ma tawx kasi ġifieri. Kienem persuna waħda li dak iż-żmien kienet ministru u kienet qabdettejni u hekk imma wara l-elezzjoni mbagħad sek. Inti għalfej tħoss li għandek kollok kuntatt mal-politikant fuq suġġett li nafu li hu kontroversjali. Għax in-nies dil-podcast tal-mitni kemm in-nies huma misinformed l-ewwel ħaġa. L-informazzjoni ma tasallhomx minn barra x'inhu jiġri fil-Kongress Amerikan u l-affarijiet l-oħra tal-madwar. Tal-COVID ukoll kienet tal-injection tal-COVID, dik ukoll kienet misinformation għall-aħħar. U tipo l-informazzjoni mhix tasal, m'għandhomx struttura u m'għandhomx il-kapaċitajiet biex in-nies isma' li jeżistu l-Amerika qed jiġru daw l-affarijiet, ħirġin il-whistleblowers, xejn minn dan. Ma sajan, jiena għed nafu naqraw l-istess artiklu, jaf ikollna l-istess source, u jaf ikollna femmit differenti. Fuq dik naħseb naqblu. U il-fatt li inti taqra ħafna, dak mhux qed nikkontesta, ġifri anzi, hekk għandu jkun. Imma minn dak kollu li taqra, meta ħafna affarijiet milli taqra mhumiex essaċ ibbażati fuq xi ħaġa empirika u maktar idejat. Kif tiddeċiedi inti x'inhu informazzjoni tajba u x'inhi le? Għax jien l-istess se naqra ħafna affarijiet, imma affarijiet nemminhom, imma jaf affarijiet li nemmen jien ma temminhomx int u viċi versa. Allura kif tiddeċiedi tajt isba' jien li qed jgħid Jeremy naħseb li huwa veru, hija xorta issue ta' belief, so to speak. Ħantik eżempju, jien kont insegwi ħafna għadni insegwi lil Keith Parsons. Sawa fuq li ħirsa affarijiet oħra. Illum il-ġurnata I come with terms li ħirsa huma just biċċa żgħira mill-cosmic prankster. Sawa, jiġifieri da ħajjurik xi ħaġa, cosmic prankster, ħajbeżżak, ħajtik dik in-naqa biża' u jisu jiffidja minn fuq il-biża' tiegħek. Allura jiena I come with terms li ħirsa one ma jeżistux. Tu huwa just parti mill-fenomenu biex jitrikjak. Tajjeb, dik l-opinjoni tiegħek u x'taħseb inti fuq l-affarijiet li qrajt. Imma x'garanzija għandek li dik l-opinjoni hija l-ispjegazzjoni reali? At one point fil-ħajja ħajkollok xi ħaġa paranormali, jaf ma tagħtix kasa. Naqbel miegħek. Tiżola, sawa jew tant kemm tkun tal-biża' lill-memorja tiegħek tħassara. Hemm min naf min li għandu reoccurring dream. Jiġifieri pa joħlom l-istess ħolma u jaħseb li hija xi ħaġa reali. Ftakar se tgħid saħan jien pereżempju ġo moħħi għandi l-memorji ta' ħolm li ħlom ħadd kont tifel. Postijiet speċifiċi li ma jeżistux, imma ġo moħħi letteralment jisni kont fihom dal-postijiet. Ġifieri naqbel fuq li qed tgħid, però li qed insaqsik jien hija. Inti għandek ħafna teoriji u għandek ġo moħħok spjegazzjoni. Imma għalfej l-ispjegazzjoni tiegħek hija tajba u mhux ta' persuna pereżempju jemmen li Alla ħalaq id-dinja f'7 ijiem u kif tista' tivverifika fuq affarijiet li mhumiex spjegati? L-ammont kbir ta' informazzjoni li ġbart qed nixrinkja u qed tinqassama palissa dejjem ħafna affarijiet, palissa qed naħdem ma' grupp ta' xjenzati. Sawa. U għand niprofaw ndaħlu psikjatra u sosjologa, ma sax nista' nitkellem fuq għadra ħaġa, ma qed ngħidilkom affarijiet żgħar. Isma' jekk tagħtina scoop għall-programm tiegħek stess. Ma u tipo jiena ħanagħmel nibdew nintaqgħu ma' nies li kellhom l-esperjenzi, hemm ċertu fatturi u key points li bejnietom daw ma jkunux jafu xulxin jkunu għaddew mill-istess tipo ta' esperjenza. Fim? Apparti minn hekk il-blood types u ċertu affarijiet li għaddew minnhom procedures u affarijiet. U tipo qed naħdmu dil-biċċa xogħol biex ikollna paper u ikollna studju professjonali fuqha.
U jkun hemm academic input jekk nifmek sew. Xi ħaġa jiena psikoloġika. Dik parti milli qed nagħmel bħalissa jiena, ġifier dik xi ħaġa żgħira qed nagħmel jien, imma l-istampa jikbar. Fil-fatt il-psikoloġija tispjega ċertu affarijiet, tispjega l-istess hemm ħafna affarijiet li huma teoriji. Imma jien dik li jista' ma naqbilx miegħek fis-sens li ċertu affarijiet hemm teoriji. Int taf tissottoskrivi għal teorija waħda. Semmejta l-Cosmic Prankster, forsi għan nies li qed jisimgħu, il-Cosmic Prankster hija dik l-idea li hemm xi forza sopranaturali jew mhux naturali ħalli nsejħulha hekk li l-għena tagħha titħaq bina. Dik għax forsi mhux kulħadd ara fuq il-Cosmic Prankster. Hemm inti tissottoskrivi għal dik it-teorija. Jew ħafna affarijiet jaħdmu għal xi ħaġa waħda. Sawa, jew oġġett wieħed għandu ħafna aġenda. Sawa, ġifieri illum ħajdoq il-pjanu. Il-pjanu huwa l-UFO. Imma ma temminx jew ma taħsibx dak huwa jisu forma ta' twemmin? Aktar milli forma ta' xi ħaġa fattibbli. Għax jekk tara l-istorja sawa. Jista' jkun għall-argument li teorija tiegħek jista' jkun li jira open mind. Imma xorti hija element ta' fidi. Ħantik xi ħaġa fuq xi taħseb. Jien għandi pakkagalli sawa. Jrid nidħol fiha wkoll tal-pappagalli. Mela. Għax naf li tħobbhom, naf li tħobbhom. Il-pakkagall biex tiġbidlu l-attenzjoni tiegħek jew dik, sawa, trid tiħnaq trid kultant, jew nkella jekk joqgħod imqareb joqgħod jikdem bum iddaħlu fil-gaġġa, tħalli hemm, tħalli ħjajjat. Fimt, bad kif taraħ għandi Makaw, u dil-liba Makaw. Intelligenti, tersaq li l-gaġġa toqgħod tagħmellek hekk brasa mal-ħadid, fimt, bad kif tipprova tmissa tipprova tikdmek. Fil-bidu. Issa kif darejta bit-trid u noħroġa u hekk. Issa ġiet kontrollabbli, fim, anke qalbi tagħmel li fim. U qed tieħu l-bniedem bħal bdil pakkagall sawa, jekk inti qed trid kull jum di ħadetlef l-interess. Allura fl-istorja aħna kif narawhom daw. Ġrat xi ħaġa meta kien hemm fil-Hindu, fil-Vaders, il-gwerra. Il-dijaw ta' Mosè. Jaw, mhux ta' Mosè ta' Noa. L-arqa ta' Noa. Ġrat kull reliġjon kważi siba di. U jek toqgħod taqra. X'ismu? Idris għall l-libnu ġifieri Noa, għallu għamel arka. Imma l-arka jaħsbu annimali u hekk. Min jaf kif kienx sors ta' informazzjoni. Għax hu Idris jgħidlek li ta' l-informazzjoni lill-libnu. Ġifieri inti pereżempju qed tinterpreta dawn l-affarijiet. Per eżempju, inti qed tinterpreta jekk nifhmek sew li l-arka ta' Noè l-arka u biex niskunu jafu għandek raġun għax fejn għandek raġun inti julek li din id-dinja u kien hemm eroj u hekk issiba f'diversi mitoloġiji. Qabel hemm l-Epics of Gilgamesh pereżempju. Ġifieri hemm affarijiet imma ġifieri inti l-interpretazzjoni tiegħek hija li l-arka kienet a source of information. U in plain sight jada. Imma bl-istess argument għandek nies pal Eric von Däniken per eżempju li għajdu li l-arka. Imma dak jemmen li l-arka per eżempju kienet spaceship per eżempju, qed insemmi l teoriji differenti. Ma kienet spaceship, kieku kienet spaceship. How can you be sure imma? Kieku kienet spaceship. Jien ma nemmix li kienet spaceship. Kien jitilqu bid-dinja. L-arka jeda in plain sight. Il-piramidi ġifieri. Jekk tara il-kejl tagħha skont kemm jiġri d-dawl, sors ta' informazzjoni ju. Imma x'tambija sors ta' informazzjoni jekk m'għandniex kapaċi niddeċifrawha. Illum il-ġurnata niddeċifrawha, ħaġa kultant żmien tidher eight-sided. Dawn ara kemm qagħdu attenti għal dawn l-affarijiet. Ġieli mort l-Eġittu għana tagu. Issa ħansifer. Issa sejjer Scotland. L-Italja mortu sqalja bil-vapur. Jien naqbel miegħek li hemm ċertu affarijiet li interessanti immens. Per eżempju l-paraguni li hemm bejn il-piramidi tal-Eġittu u tas-South America per eżempju. Kienu użanzi differenti użati. Imma nemmen li hemm ċertu links. Per eżempju jien nasal biex nemmen li aħna our history għanna ċank kbira it's been forgotten. Ġuri nemmen li kienem ċiviltajiet avvanzati qabel. Jek taqbad post, sawa, post partikolari għan Malta. U taqqat il-tempju li jem. U għet minnom huwa xismu xejdulu megalit. U taqqat l strutturi, issi pora jinsbelt.
ħanajlek, Kombinazzjoni? Mela, le mhux kombinazzjoni, anzi, ma that's not something tat-tempi ta' Malta ma nafx biha. Imma pereżempju tal-imnajdra l-Equinox tgħaddim il-bib prinċipali. Dik oħra. Dik mhux teorija, that is scientific, that is proven. Li l-Equinox tgħaddim il-bib prinċipali, mela allura n-nies li bnew it-tempji kellhom għarfien. Għarfien, eżatt. Pjuttost aktar avvanzat milli aħna nimmaġinaw. Imma that is one thing, dik hija xi ħaġa li huwa fatt. Appunto. Imma mbagħad li ngħidu isma' jinnaf l-arka kienet sorsa informazzjoni, ma kienx dajsa, eċetera, eċetera. Hemmhekk naħseb mbagħad qed tkun naqra mhux kreattiv, tax laqqas kreattiv, imma jisek għandek ċertu ċertezza f'xi ħaġa. Għax inti da. Li hemm xeba dubji fuqha. Ħallilhom l-informazzjoni biex jisma' wara l-arqa, intom ħajkolkom l-informazzjoni għadha hemm. U daw most likely wara l-arqa ma ħadmuwiex. Imma naqblu li di mhux ħaġa provata, di teorija. Teorija, ovvjament. Ora, din dik tali li mhux kultant ma naqbilx miegħek. Ne, teorija, dak x'naħseb jiena. L-istess argument ta' jieni. Imma jiena il-punt mhux dakum li inti għandek daw l-istejjer konsegwitivament sawa fejn għandek il-Hindu, mbagħad għandek fir-Rumani flying shields. Allora daw x'inhu jiġri? Da qed juru kultant lilhom infushom. Fim? Jiġri UFOs. Jidru kultant żmien. Imma x'temmen huma UFOs, ħalli nibdew minn hawn. Inti x'temmen? Temmen li huma aljeni, temmen li huma nies minn dimensjoni oħra, minn żmieni oħra, tant hawn teoriji. Jien naħseb li at one point il-bniedem infiret, minnhom kienu teknoloġiċi u minnhom baqgħu. Ġifri aħna ġej miċwieċ tajdi, mhux mit-teknoloġiċi. Eżattament. Imma naqblu li hemm diversi teoriji differenti, ta' nies differenti. Ġifri li qed naraw illum, huma jew aħna mill-futur, jew aħna mill-passat meta konna avvanzati għall-ostja. Imma mbagħad hemm diversi teoriji fuq issues oħra simili tal-UFOs u xi jistgħu jkunu. Antik l-ispjegazzjoni għax inti għandek mela l-UFOs qed imorru fuq is-sajts nukleari, daw x'interessandu. Maħna biex nerdu d-dinja nkunu qridni aħna. Daw jisom għandhom interess biex nissalvagwardjaw il-pjaneta. Ma taf kif għalik. Jekk tara il-kuntatti li kien hemm ta' Zimbabwe u postijiet oħra, kollha l-istess telepatikament joruhom diżastri. Ma taf kif nwieġeb għalik. Gwardjaw il-pjaneta. Sajan, bl-istess argument li nwieġeb lill-persuna reliġjuża. Fis-sens jgħidu li xalla jagħti s-sinjali, eċetera, eċetera, u jien l-argumenti għaj huwa jekk Alla jew l-Alla li jemnu fih, jaxina ma nemminx. Tant iridilna l-ġid. Għalfej dal-ħafna hidden signals li kieku daw. Forsi ma jridux jagħmlu interference fil-progress jekk aħna fil-futur. Imma jagħmlu interference. Biex għaqluna l-kurzità forsi biex inkunu. Forsi jista' jkun, imma jien nara pjuttost stramba li jekk daw qed jippruvaw they are trying to warn us of impending disaster, għax rajthom dat teoriji. F'100 sena. You can do it. Fil-qas minn 100 sena. f'40 sena morna, milli niġġieldu bl-xkubetta u bis-sikkina u bil-kanuli l-antika, għal-bomba nukleari. f'40 sena, għet nitkellmu da. Ara, mela, jista' jkun li kien hemm accelerated iwa wara l-World War II, kien hemm Arms War, insomma tafa l-istorja inti. Imma jekk daw huma aħna fil-futur, kienu jafu se jiġri. Mx hekk huma fej qabdu jidru l-iktar. Ma din nara. Min fej bdew? Mit-33. Għandek mit-33. Le żbaljat, hemm rakkonti ta' affarijiet strambi fis-sema u li qabel. Anki Middle Ages, anki fi żmien Romani, battalja u hemm ħafna affarijiet, pereżempju. Battalja ta' Ġermanja dik il-pittura. Ta' Mons, ta' World War I. Ġifieri hemm ħafna sightings u jmorru lura. U bekk jiena inti għat u ninħara nara fil-bidu għat tisma ma titkellimt l-ewwel darba daħ u bik. Jien bekk asnuħlom li nitħab xaħat li għalli ra xaħġa stramba, għax ilhom inna naqraw rakkonti ta' nies li raw affarijiet strambi minn żmien ir-Rumani u anke qabel. Affarijiet strambi fis-sema li ma sawx jispjegaw, anke fil-Bibja.
li għalija tela f'karru tan-nar, per eżempju. Hemm affarijiet. Ġifieri jien li tidher xi ħaġa stramba jew li ma tistax tispjega. Dik orrajt, kapaċi nifhimha, hemm mbagħad insib l-istess problema li jkollok, pereżempju kif għatlek, meta bniedem jgħidlek ir-reliġjon x'Alla jridek u Alla jridek. Jekk dawn huma qed jaraw li aħna qbadna triq għal xi ħaġa li huma jafu fejn ħadd wassalna. Għalfejn dal-ħafna hidden messages u jidhru ftit u jikkidnappjaw bniedem bil-lejl u mbagħad joqogħdu jesperimentaw fuq u dawn l-affarijiet li ma tantx ishom jinżlu lien. Pereżempju, darba tkellimna fuq il-cattle mutilation, you know. Eżatt, Hemm affarijiet strambi. Ejja mela żgur. Sibhom lokali. Ejja mela. U għaw min, pereżempju, fuq il-cattle mutilations jew għaw min jgħid li huma UFOs, distinct UFOs, imma hemm ċertu postijiet fid-dinja jgħidulek li huma mhux eżatt cattle mutilations, iċ-ċupakabra pereżempju. Imma ħafna nies jemnu fih. U jemnu li meta jsibu l-goats ġeneralment dak ikunu mutilated. Hemm ivvintaw dal-mostru jew da jgħidulek iċ-ċupakabra. Sabu goat għax fil-lok fejn sabu da, sabu hemmhekk irabbu l-goats, hawn Malta xi jirabbu. L-istess goats tiġiġ. Ġifri inti għandek informazzjoni ta' cattle mutilations li saru Malta? Nidu. Ara ma jistax jgħidha, ta' tiqgħod attent. Ħajkollok xi programm fuq hekk jew? Le, ma l-ewwel għax ma rridx li jkun hemm l-ewwel karkassa fidu nitlefha. Alright. Għax għandi nies li lesti li analizzaw. Ma dik toġobni fik li dejjem tfittex u dejjem ma naħseb tiżomm open mind. Inti ma stax tagħmel. Jiena għalhekk irid studios jgħinuni u mhux. Ġifieri teknoloġija l-affarijiet li temmen inti huma teoriji. Imma jiena qed nipprova to prove them right hu. Jew prove them wrong, ma jeżistux. Mhux hekk għalhekk qed niddiskuti ma' xjenzati u nies oħra biex forsi jkun hemm provi u affarijiet oħra. Jien nixtieq li jkun hemm disclosure fl-Ewropa. Franza ed avvanzata ħafna f'dal affarijiet. Ngħidlek jiena li ġara fis-Senat Amerikan iċċukmi, u sorpriż ħafna kif ma bdiċ fil-news, ġifieri. Ġifieri kellna sequence ta' events li ġrew ħafna ġurina 15 sena ilu qas kont toħlom li qed jiddiskutu nies mill-Air Force Amerikan qed jgħidu iva aħna naraw l-UFOs. It was quite imma ma bdiċ. Smajt l-istess storja pereżempju 3 darbiet li kien hemm bniedem ġotiċ, pilot, u għal li raju fuq xin-98. U kienet fuq helikopter ġifieri. Malta? Ej. Lejn jekk jarawhom pilots Amerikani, inċert li jarawhom pilots anke commercial, għalek il-Joseph Calleja, per eżempju. Għala ġifieri. U kien hemm għalfejn Joseph Calleja biex jitfgħu xi naqra informazzjoni fuq l-aħbarijiet u fuq il-Malta Today dik kienet. Għax li news għal-jom kienet Joseph Calleja, huwa persuna. Issa Joseph, la kienu biex ħarġet naqra informazzjoni. Għalhekk qed ngħidlek li hawn Malta m'għandniex biżejjed għarfien. Mhux fuq kull imkien tista' tgħidha. Mhux fuq kull imkien tista' tgħidha, isfani, hemm nies li jitkellmu barra minn Malta li ġew ridikolati wkoll. Ġifieri kien hemm nies li għalhom ġew abducted. Hemm ħafna nisra, ġifieri mhux kwistjoni aktar ta' Malta, hija kwistjoni naħseb li aħna jisna n-dinja li nħossuna sejf fija u naħseb ċertu sibiet li jista' jkun hemm xi ħaġa sopranaturali. Iddejja xi wħud jista' jkun għalhekk. Imma min li sorpriż istjadi tal-Amerika ma tantx kienet fil-news, Għax issa jisom qed jidhru naqra iktar. Taħseb li għax kien hemm il-gwerra tal-Ukrajina u allura n-nies ma ffukax fuqha? Kien hemm diversi affarijiet, kien hemm il-COVID li ma ffokawx fuqha n-nies għax huma mid-2017 ila qabdet ġejja din l-snowball. Bad kellek tal-Skinwalker Range, kellek ma nafx hekk rajt. Ta' Skinwalker ma nemmenux. It's too American television biex nemmenaj. Mhux dak le dak. Nara ħawis isa Amerikanizzata, xaġa Amerikana. Jiena tħalt ħafna affarijiet, ġifieri. Jiena qed nagħmel xi ħaġa li dak ta' wara l-keyboard mhux vera u għaxek, jiena qed nipprova nagħmel studju. Kemm jaffettwaw kien nista' wara keyboard? Xejn, assolutament xejn. Inġili nara ċertu kummenti u nara nies. Ma tindunax li kun qed ngħaddihom kamin. Għatem nies imma li provaw jirridikulaw dak li qed tajt.
Ejja, ma jina għatnaddijom kaminu. Lej, narak tiħu naqra bażek, ma. Specialment daw tal-flat earth. Ma l-istess tal-flat earth. Jinnaf li inti pali assolutament tara xi ħaġa redikola li hawn min jemmen li d-dinja ċatta. Tu diagrams. Però l-istess issib nies li palek kunu qraw ħafna u konvinti li veru. Konvinti, men, liktar dar it-trattaw tal-etna. Jien milux raj dibattitu bej flat earther u xjenzat. U dibattitu fuq birra sibu fuq YouTube. U xjenzat ġi. U jisu bada jispiega teori u eclipse, anki f'eclipse tidher li d-dinja tonda. Jisu l-flat earther għamel ħafna aktar riċerka, ġa ħafna aktar għal-ġlied. U jekk inti ma tkunx taf, kważi beda jerbaħlu l-argument. U jien dik, per eżempju, anki dal-blog, dal-program tiegħek kien naħseb li qed jagħmel ħafna ġid għax in-nies jistgħu jitkellmu open. Għall-idejatu. Imma xi kultant meta kulħadd jgħid tiegħu jista' jkun hemm element ta' periklu, ma taħsibx? Jiena nitfallhom l-informazzjoni hemm u mbagħad jarblu n-nies. ċertu affarijiet insegwihom, pereżempju ma' Ricky daħħalni f'rabbit hole, indaħħaltni f'rabbit hole oħra tal-vampiri. Inti jek tisma' xi ħaġa, inti mhux smajt xi ħaġa ma tantx ikollok għarfien dwarha u tieqaf hemm, int tkun trid imbagħad tiċċekkja fuqha. Pereżempju nkun smajt xi ħaġa, waqt li kont tkellimni l-aħħar darba li zaqqu ħoxna. Tal-Eastern European Vampire. Xaru lixxa. L-istess diskrizzjonijiet bħal ta' Trareba, mbagħad u dak Charles Marian. Jew xulju. Fittix fuqhom ġifieri. La, mbagħad fittix li anki f'dan fil-Middle East kien hemm daw in-nies li kellhom most likely xi ħaġa ġenetika u baqgħet trasmessa ma' żmien. Bqajt fittix. Dik toġobni tal-element li bniedem ikun kurjuż. Fuq is-social media, fuq il-programm tiegħek, xi kultant tiġi diskuss ħafna reliġjon. Għalfejn qed ma jkollok assissin, per eżempju, biex jispjegaw il-lenti minnaħa tal-Knisja Kattolika, per eżempju, jew jinnaf nies minn reliġjoni diversi. Ma jiġux, men, ma jiġux. Jiġi ftistieden u ma jiġux. Ma jiġux, iwa. Suppost għandu jiġi x-Xieħ Xaban. Ġifieri dak li jilħaq minn flok l-imam. Tfajt l-invitation imma nistenna minn għandu, ovvjament. Imma l-unika nies li jkellmuni huma l-Musulmani. Ġifieri istident assissin u. Le, ma jiġux. Ma jiġux. U xi tkun reazzjoni tagħhom, x'raġuni tuk? M'għandix idea, men. Ħankellem il xi ħadd, ħankellem il da. Taf għalfejn, jiena bniedem kritiku ħafna tal-reliġjon u anke tal-Knisja Kattolika. U però nemmen li għandhom ikollhom l-opportunità, peress li aħna inti speċjalment iddiskuta ħafna reliġjon, għandhom ikollhom id-dritt jirribatu ħafna drabi jgergru li ma jkollhomx l-istess dritt, però inti hawnhekk qed tgħid ġifieri li daw tistidilhom u bħalma studenti il-politiċi, veri, bħalma studenti il-manxe u ma ġiex laqas. Il-manxe m'għandek ċans. Imma taħseb li għax il-programm għandu dik il-laqta sopranaturali għalhekk forsi jħossuhom jiddejqu li fil-verità m'hemm xejn sopranaturali li mu kif naqbad ngħidlek. Li għedin jina u inti għawek u kol ġiġa stramba. Unħaġa lija. Għalfej. Għaxen intervista li l-ek? Li għedin għaw ħajjin funzjonaw u kol stramba lija. Kombinazzjoni kbira li aħna għedin ħajjin f'dal-moment f'dal-li. Iġveri daw mistoqsijiet li għandin. Umma bażiċi naħseb moħ li għandin. Mux ħanti għam affarijiet li mux ħajispiegaw li. Naħseb jena. Mtaħlifx. Pero ta' manxej ġifieri nikkonfermaw li jibża biża kbira minn dibattitu ġifieri. U m'għandux għal xiex, għax għal xi ħaġa li jekk vera waħda mill-key points tal-fenomenu li rab bniedem bdija. Mu interpreta Ġesu, palma kienu jgħamlu qabel, pal ta' ma minn diġi ġarek taħseb li veru rabni bidija. Għax mux l-unika persona li naf li ra. Ma ħna nafu li reliġjon organizzata u minn referi għalih bis, ġiviri reliġjoni tħafna minnom, u ma money making exercise. Ġiviri jena anki tara. Jek vera, jek ma vintax, jek vera, huwa ma jitu question. Sawa, imma jekk vera. Ma għandek dritt ikollok id-dubju. Jekk inti trid tara kif tiżviluppa reliġjon u l-flus jitfid,
ħandaħlek f'rebbi tħol oħra, għarafu Medjugorje. U l-biznis li hemm Medjugorje. Ta' ġuża mifsut, dika tħalt fija jien, ħafna. U kont kellimt mal-president, emmek. U kienem xaqsis kelmek ħazin, u għat li l-axħar. Ejwa, ċempilt biex xin kelli bżon middleman biex namel l-interviews l-nis u għek. U waħda mill-fatturi li laqatni kien li ġuża qatt ma semmilin naf li rat dawl dejjem isemmi dawl, mbagħad kelmi tal-Madonna. Imma diġa moħħa interpretata bħala l-Madonna. Fim? Hekk tara messaġġi dejjem l-istess messaġġi bħal ta' barra. L-istess. U kien hemm dal-ilma, u dal-ilma kien jaħdem bħal radium. Kien hemm persuna kellha tletazes fuq moħħa. U bdiet tagħmel minn dal-ilma li kien hemm il-grigenti u waqgħu. U kien hemm ieħor kellu laħam ħażin, meta laqlu, kien hemm ieħor kien miġuħ ħafna u għaddilu l-ġie. Ma daw xi jgħidu. Jek toqgħod tara dal-affarijiet, daw l-istess, bħal meta inti qabel Radium Girls tiftakarhom? X'inhuma? Radium Girls. Jew kien hemm prodott fl-antik. Ftakar lina u inti minn era differenti. Imma le, daw antik. X'inti jiżgħar minni. 1900s. Qed nitkellmu. Ma m'inhiex daqshekk xieħ, ġuli. U da kienu jużaw dal-likwidu biex jisbaw l-alloġġi u kienu jużaw bħala pain reliever ukoll. U dak ir-radium, da il-ma radioattiv. Jekk kien hemm dal-UFO li raġġuża u ħalla impatt radioloġiku fil-post, jaf dak l-ilma kien radioattiv. Mela, alright, mela inti qed tispjega li ċertu viżjonijiet reliġjużi jista' jkun li ġejjin minn xi sorsi ieħor. Imma inti għalfej isek qed temmen isu without a shadow of a doubt li kien hemm da d-derid. Għax inti għandek il-ktib ta' Diana Plask jew xi sema, insomma xi. Le ma rajtux. Ara li l-men. Imma why do you rule out li jista' jkun li hemm ċertu kondizzjoni psikoloġiċi jew psikiatriċi pereżempju? Jiena kont naf persuna. Mhux pereżempju bħal ta' Angelika, nsemmu l-Angelik ma nemlux. Imma fil-post fejn maru għandi 4 stejjer ta' nies li jaraw l-orbs. Ma ħanajdlek, l-orbs jien nagħmilek imħatra li mmorru fejn immorru bil-lejl u nitfgħu kamra ħanaqbdu l-orbs. U jien ma nemminx li l-orbs huma xi ħaġa sopranaturali, jien personali. Skont orbs. Dik kollox hemm differenti, imma dust particles, insetti. Mhux hekk, imma jisek qed toħda for granted għax huwa forsi jista' jkun li ikkondizzjonat mix-xewqa tiegħek li tiskopri. Ma jistax ikun li hemm ħafna viżjonijiet u ħafna diritt li huma erq. Għalhekk jiena qed nagħmel dal-istudju sewwa. Jew hemm żewġ possibiltajiet, m'hemmx waħda in between. Jew vera jew mhux li esperjenzaw l affarijiet in-nies. Jew hemm it-tielet waħda. Jew jista' jkun li huma jemnu li veru mhijiex, għax jista' jkun ukoll. Appuntu le, jew vera jew mhijiex hu. Inti għad li Angelik ma temminx però l-post, però r-realtà qiegħda Angelik jien ma nemminix assolutament, ma nemminix Angelik. Meta kien jiġi l-forn kien jaqbad hemmhekk. Però n-nies li kienu kien fuq is-sodda fuq xarabank għażi ta' treksut sejjerek. Hemm ħafna nies, naf ħafna nies li marru u kienu jagħmlu ġifieri. Ġifieri kont mur dak iż-żmien li Angelik kien jgħid li jara l-Madonna. Kienu kien hemm follow l-kbar biex xara banks ġifieri. U kull għax naħseb tikkondizzjonana ix-xewqa ta' ħafna li jemnu. Dik waħda minnhom ma jiena mhux jiena qarajt jien nfos naf li jeżistu issa ħerġin l-informazzjoni u daw ilhom jiġu. Jiena kif qed jagħmel interaction il-fenomenu mal-bniedem. Dik jien li qed nipprova insib tangible proof. Le, tfittax il-provi. Imma l-istess. Mux qed nagħmel bħal nies, eżempju, li qed jikkritikawni fuq il-Facebook u hekk li għax jiena isma' lemmen kollox u dan u hekk u int ma tifhimx għax mid-xjenzat. Jiena qed nipprova nagħmel xogħol li suppost qed jagħmluh ix-xjenzati. Imma għandek assistenza, setta. Għandi l-assistenza għax sibt nies open-minded u ħaduha in consideration. Iżbani. Ix-xjenza mxiet għax kien hemm nies open-minded. Ma tistax teqpa' ġobba bilu.
Ġifieri u naf għaw branx ta' xjenza, pereżempju, cryptology jew cryptozoology li daw jistudjaw il-fenomenu ta' annimali li ma nafux bihom, pereżempju, dawk xjenzati, ħafna minnhom ikunu biologists, zoologists li qed jistudjaw dawn l-affarijiet. L-istess hemm nies physicists li jippruvaw jispjegaw fenomeni li huma abnormali, jew li għet jippruvaw jisibu spjegazzjoni. Jilli dejjaqni u dit inkwetani li jkun hemm xi ħadd jgħid żgur le ma jistax ikun, inti ma tistax taqbad u eluf jekk mhux miljuni ta' nies li rrapportaw esperjenzi jekk huma ghosts, jekk huma UFOs, jekk huma raw annimali strambi. Hemm ħafna affarijiet li huma mhux spjegati, daqshekk billi tibqa' open mind fuqhom. Hemm mbagħad li ddejjaqni fuq affarijiet li mhumiex spjegati, imma hu min jaf x'inhuma b'ċertezza. Hemmhekk imbagħad jidħol id-dubju jien. Min jaf x'inhu għaddej. Għax open mind trid tkun miftuħa mill-ġnaħat. Ġifieri ma naqbilx ma' min jgħid ma jistax ikun li qed tajt int. Hemm mbagħad ma naqbilx ma' min ċert, per eżempju, UFOs u mal-Greys u le ma. Le, m'hemmx, ma tistax. Nevvinta, ta' mhux ma tistax tgħid men kif inhuma daw. Ma tistax. Impossibbli għax anke il-fenomenu jorik dak li trid int. Letteralment. Jekk inti tittara l-Madonna ħatara l-Madonna. Allura mhux għax itik naqra comfort. Imma mbagħad itik pereżempju il-biża' bħal ikun hemm key points, jien noqgħod insaqsihom il-key points in-nies. Fim mhux dejjem insaqsihom, ġieli tuhom li huma mingħajr ma ngħidilhom. U ngħid tara stja. Għandi 3-4 min-nies li tawni il-key points huma mhux Għalfejn taħseb li jkun hemm nies li huma suscettibbli aktar għal affarijiet soprannaturali minn. Pereżempju, jiena tkellimna fil-programm. Għandi 3 min-nies li tawhom l-istess blood type. Imma x'għandu x'jaqsam mal-blood type? Mhux komuni. Ġifieri inti temmen li ċertu nies ikunu forsi ġenetikament predisposti li jaraw aktar affarijiet strambi jew le? Min jaf. Dak qed nipprova nfittex. Qed tfittex fuqha. Għax jien ngħidlek straight jien l-aħħar darba li kontaw jiena. U għed f'discussion ma ħabib tiegħi biex namlu invite il-professur Joe Stanford li jistudja dal-affarijiet. Għax jiena għaddejt mill-fażi li qiegħed fiha inti, sa mhux qed ngħid li tiegħek fażi għax inti ħadd to the next level. Imma jiena meta kont iżgħar. Haunted houses, morna, irqadna barra bil-ħarsu is-sema. L-esperienzi li kelli tantu huma limitati, klif dik li kont semmejtlek fuq il-programm. Anki kelli esperjenza wkoll ġewwa wara, ma pereżempju min jaf. Għamu terms li qattus. Min jaf kemm morna nħarsu isema forsi naraw UFO, mbagħad tkun darba bil-kelba u rajt xi ħaġa ma stax nispjega. Meta ma tkunx qed tistennija. Mbagħad ikun hawn min jgħid jara waħda fil-ġimgħa u hekk ngħid allura dak mhux l-istess sema kif huma jaraw jien li ħirsa l-istess hawn min jgħidlek imur ġo postu jħoss preżenza. Hawn min jgħid kapaċi jitkellem ma li ħirsa għalfejn huma u ħadd ieħor. Għalfejn li UFOs jidhru l-iktar il dawn nies li jkunu jaħdmu l-għala. Għax naħseb forsi għandhom ħafna ħin barra, jkunu barra u. M'għandux jaqsam, jien tkellimt waħda li rat UFO kienet qed tonxor il-ħwejjeġ, imma dik one-off. Le diki, imma jien li jiġi jien naf Mirko pereżempju, li jisma' jiena ġieli rajt UFO kemm il-darba f'ħajtek. Jgħidli 3 darbiet. F'ħajja 3 darbiet. Ħafna. Imma mhijiex ħafna fis-sens jekk daw qed tkun hawn dal-visitations kollha li f'ħajja sieħa tara xi ħaġa 3 darbiet mhix ħafna. Mbagħad tara raba darba dik stramba. Ma dik imbagħad dik ġibna f'dubju. Ma l-istess bniedem. Imma da jkun preferut allura. Bħall-istess nies li jkollhom viżjonijiet reliġjużi. Għalfejn huma mhux jien pereżempju. Dik iwa inti ġieli rajt xi teżi jew fuq xi qaddisa meta jibdew jidħlu fl-original archives. U hemm ħafna affarijiet li huma li il-mod kif waslu għandna mhumiex hemm meta tidħol fil-gat. Għalhekk qed ngħidlek mbagħad jekk pereżempju tibda taqra ta' Faustina. Tibda tgħid alla dik kienet qed trippja ħaqqalla fuq il-fjuri fuq il-pollen. Jista' jkun ħandaħlek f'rabbit hole oħra. Inti il-werewolf ta' Franza fil-ġieli inti taf x'ti jaħsbu li kienet it-teorija u li kien hemm dak kienu jieklu tip ta' qamħ ma nafx x'raj kienu jagħmlu ħobż biha kienu
U f'ċertu kundizzjonijiet kien jikber ċertu moħħa miegħu li jitmajt biha l-usage ġejlek rajt fuq għadi. Per eżempju, għandek ix-xamans ta' South America u kienu jieħdu ċertu sustanzi bekk kienu kollhom dal-viżjonijiet. Ma nafu li dik ġejja mis-sustanza u mhux għax veru. Mhux hekk. Jiena wkoll nħoll mushrooms. Ma jemnux hekk. Jiena wkoll nħoll mushrooms u noqgħod nara anke l-grandpa u Courage the Cowardly Dog alla u nkun jisni ġol kartun. Imma veru tarhom. Dak il-ħin veru tarhom. Kif? Ġifieri ma tinti forsi kollok hallucinations. Li tidħol fih fis-sens tidħol fil-palma tinti tkun qed tara filmu tidħol fih, fem tkun tidħol tikkonċentra fih, jien ma nikkonċentrax jiena jekk issaqsi tfajla tiegħi ma narax film jekk ma mpejjibx jew nieħu xi ħaġa minn daw. Jikkalmawni u noqgħod nara xi ħaġa. Pija awdio rajt. Awdio noqgħod nisma'. Mela inti taf li għaw ċertu sustanzi, għaw taħt ċertu kondizjonijiet, għallin kunu aktar diplomatiċi, fejn inti tara affarijiet li ma jkunux qegħdin hemm. Mela possibbli jew. Allura. Minħala ayahuasca u jaf xi ngħid, ġifieri, tmur ġo post totalment differenti. Allura, bl-istess argument, kif inti taf li nies li jgħidu li raw xi ħaġa u ċerti li rawha m'hemmx ċirkustanzi oħra li jaf qasuma ma jkunu jafu bihom? Jista' jkun mala. Kollox possibbli at this point. Imma tiddisappunta ruħek Diego. X'inhu? Li kieku daw il-viżjonijiet kollha. Tal-UFOs. Ħanwaqqa l-argumentien ta' xi UFOs inqabdu fuq ir-radar ta' għas-saħħa tal-argument. Imma jiena il-mod ta' kif jinterrektja l-fenomenu. Dak l-interess tiegħi jiena għalhekk bdejt il-biċċa. Fim, dik waħda mill-interessi li għandi jiena. Il-UFOs ara jipprovati issa. Imma għalfejn qed jinterrektjaw mal-bniedem dal-mod. Għalfejn hemm ħafna moving parts. Għalfejn hemm ċertu affarijiet nies li jkollhom implants ġo fihom u jkunu mdawrin bil-kreatina. Jien ma ngħidx ipprovati issa, jien ngħid li dejjem kien hemm nafu li daw jidhru l-UFOs li hawn nies jaraw l-UFOs, il-mistoqsija kbira hija x'inhuma. X'inhuma? U xi jridu? Għalfejn jinterrektjaw b'dal-mod. Ma anki dik x'iridu hija wkoll assumption. Fis-sens li meta jridu inti awtomatikament qed tiddeċiedi li hemm xi ħaġa intelligenti warajha li mhux neċessarjament il-każ. Jista' jkun. Naħduha minn lat Sun Tzu, sawa. Meta f'Sun Tzu ssib lat tal-osservazzjoni, ġifieri tosserva x'inhu jagħmel l-għadu. U mbagħad taħodha next step. Għalibli fuq l-Art of War, jaqra, ma t-tefel jaqra, Biex t-prova ta' sens minn kollu. Sewa tagħmel. U bat taħodha next step, palma għamlu l-Amerikani fil-Vietnam, batu l-frogs, jaraw fej ħajnżlu minn fuq id-dajsa biex ma jolqtu xej. Allura kienu jimmappjaw sal-inqas ġebla. Il-frogs ma xattu ġieli, tant kemm kienu viċin ma daw tal-Vietnam ma l-insurgents li ikunu taħtom eżatt ġifieri, u ma qasindunaw bil-frogs Amerikani, u mbagħad hemm l-istep l-oħra li jmiss. Ġifieri inti tibgħat l-snipers u l-affarijiet biex jippreparaw kollox. Jaf xi ħaġa sinister di. Semmejti li wkoll li inti forsi xi kultant tikkonsidra they are scouting missions. Eżatt. Jew probi. L-istess argument u tkellimni l-aħħar darba wkoll mhux ix nirrepeti, imma laqbanna diskussjoni interessanti. Imma kieku daw huma an intelligent life form dik it-teknoloġija kollha. M'għandhomx għalfejn jibgħatu l-frogs ifaqqgħu subajhom jieħdu kull ma. Imma inti jekk tispiċċa mbagħad f'ta' Sun Tzu, jgħidlek il-paċenzja kollox tistenna l-mument meta jkun opportun. Għax ikun jaqbel lilek u biex inti id-djufija tiegħek tneħħiha u tieħu l-vantaġġ tiegħek. U x'inhu jiġri bħalissa għalfejn jidrub ħafna issa. Taf xi trid teknoloġija. Għalfejn jidrub ħafna bħalissa. Xaw ħafna bħalissa. X'nemmen jien? Lil minn tas-Senat Amerikan. X'nemmen jien li llum il-ġurnata hija ħafna aktar faċli li taqbad tieħu ritratt. Ħanajdlek, inti ġenerazzjoni differenti. San-90, sa-2000, naħseb 2004, 2005. Ħadd ma kien ikollu kamera miegħu ta'. Daw in-nies kienu jieħdu ritratt għax jinserta jkollu kamra, il-mobile illum. Illum iwa, ma qabel. Ma d-dinja kienet differenti ħafna, jien anki daw li xi kultant jgħidu ġieli jitla' xi video fuq social media ta' xi ġlieda kif spiċċajna Madonna. Jien rajthom dal-ġlied koll illum il-ġurnata. Jekk inti għal argument f'tal-linja,
jekk hemm 50 ruħ fuq tal-lin għandek 50 ruħ bil-mobile ħajjieħdu ritratti. Ħadd ma jferraq. U dik id-differenza, dik argument ieħor. Imma dik id-differenza ġurbek naħseb jista' jkun li hemm żieda fis-sightings, jew jista' jkun li hemm żieda fil-capturing tal-ċertu momenti. Imma ħafna gwerer għaddejjin bħalissa, unflitti. Ħanajdek dika misconception ta' jien naħseb meta inti tara jien naf fil-Medju Evu jew aktar il-qudiem l-Ewropa kienet kontinwament gwerra. Gwerra, ok. Ħafna drabi aħna ngħidu llum kemm hawn gwerer. Ngħidlek jiena xi darba rid nagħmel riċerka naħseb ħafna inqas issa milli kien hemm. Inqas milli kien hemm. Pereżempju niftakar fl-80s, is-South America taqbad kienet kulħadd jagħti. Probabbli qas tafu intkom għax kienu reġjonali, ma kinux World Wars. Imma jien ma naħsibx li hawn aktar gwerer issa milli kien hemm qabel. Kienu iktar gwerer bejniethom hemmhekk is-South America f'naqbad ngħidlek. Imma kien hemm l-involviment, pereżempju naf it-tension li kien hawn fil-Cold War. Mela. Ġifieri niftakar ħaġa. Ma l-Cold War żgur kienet smoke screen. Daw kienu għaddejjin fuq programm spazjali flimkien fil-Cold War xorta. Lej latter stages, ftit qabel ma nfetħu, ftit qabel perestrojka kien hemm fuq is-Sojuz jidher li kien hemm imma le kien hemm żmien fejn fil-Cold War. Fatti l-Amerikani għadhom jużaw ir-rockets tar-Russi. Ekku, kien hemm kooperazzjoni fl-aħħar tagħha, però taħsibx li l-Cold War kienet xi smoke screen li daw kienu ħbieb u kienu joqogħdu bħal-membri parlamentari Maltin fil-Parlament ta' kemm jitajru battalhom jieħdu l-birra fl-imkien. It was real. It was real, ġveri jina għextu. U kien hawn biż enormi ta' ġveri aħna tfal. Konna mwerrin li xi darba u mbagħad faqqet ta' Chernobyl biex taxxaqa. Tejjex taxxaqa. Aħna il-ġenerazzjoni tagħna we grew up with the real fear of nuclear meltdown ta' ġveri. Ġveri aħna ma tkun naraw films bħal Mad Max li kont tassum li bħalissa kunu Mad Max. Konna ta' tfal aħna possibilità. Li xi darba daw jitfaw mis-sila. U konna viċin ħafna ta' ġveri fil-kriżi ta' Kuba. Konna viċin ħafna li ma jafux pereżempju l-Amerikani fil-Korean War li ġiet ftit wara il-World War II. Gwerra minn sija ġiet wara World War II. Allura nisma' naġi galbu fuqha. L-Amerikani kienu minuti l-bot milli jinnjukjaw liċ-Ċina, Taf x'ġara fil-gwerra tal-Korea? Meta kien hemm dak il-UFO attakka l-battelin Amerikan. Le, ma qrajtiex di. Fiċċa, bro. Ma mhux fatt di. Nies li soffrew biological danaw. Ma di anki fuq daw xettiku. Sajana ħanajdlek meta inti jkollok gwerra d-dejja, jkun hemm ħafna armi sigriti li ma nafux bihom. Iġifieri jien naf hija possibbli li l-Amerikani jew iċ-Ċina kellhom armi. Fil-fatt ħafna armi li jintużaw fil-gwerra nsiru nafu bihom wara ta'. U jekk inti tara bħall-Antrax. L-Antrax, inti naħseb qas tiftakar kriżi tal-Antrax meta bdew jibgħatuha bil-posta. Ma niftakar. Kont naħdem il-posta jien dak iż-żmien. Ejwa, wara 9/11. Kont naħdem il-posta u ġurnata minnhom kont lif istja. U kien hemm xatbat pakkett il-posta tara ġdid u żammew il-postiera kollha għamlulhom dik il-ġagaga u ġietni tajba x'kont id-dar jien issa. Imma daw affarijiet ħafna drabi jitnesew. Pereżempju tal-Antrax u m'għandix taqsam mal-jeni hekk. Imma li qed ngħidlek hu li xi kultant aħna naħsbu li qed ngħixu fi żminijiet uniċi jawar. Imma hemm ħafna affarijiet. L-Antrax mhux ħaġa ġdida. Imma li jibgħatulek bil-posta xi ħaġa ġdida kienet. Mhux hekk, l-Antrax ilha minn żmien wasea. Għal xiex mitl bejjem kollu. Biex kien hemm l-Antrax. X'taħseb int? Naturally occurring Antrax. X'taħseb int? Idea tiegħek it might be so. Jista' jkun fejn. L-Antrax mill-ħmieġ hu. Imma mhux neċessarjament hija xi ħaġa li ġara hekk. U fuq dik ma naqblux għalkemm xi kultant meta tibda titkellem int jien nemmen li għandek open mind, ta' ġifieri. Open kollox. Inti għandek open mind u anki pereżempju jien meta ġejtaw ħallejtni nitkellem, ħallejtni mmerik u mhux u di ħanajdlek fuċek mhux toqgħod tintnefaħ. Mhux ġifieri inti mhux ma qbilniex u ġil-listja Jeremy ma jaqbilx miegħi u toqgħod tinara, mort fittex wara. U dik xi ħaġa tajba.
li mort fittex, jien ukoll mort infittex ta' tal-bonbon jew xil-lisjeżu, dak li jekol kulħadd, jien mort infittex. U siebt kif għadna li hemm affarijiet li huma leġendi, urban legends. Ma hija jista' jkun xi ħaġa ġenetika. Għax issiba ħafna fl-istejjer. Jiena li fittex hemm xi 6 tipi ta' mart li jista' jkun. Dan l-istess pal demonic possession, tkellimni għana wkoll. Hemm ċertu affarijiet demonic possession li żgur issibhom f'ċertu kondizzjonijiet mentali. Issa l-istess hawn min jgħidlek le dak ix-xitan jitkellem. Jien żgur ma nemminix, imma hawn min jgħidha b'ċertezza. Assisi. Ma nafx. Jien iltqajt meżorċisti ġifier li jgħiduli u nemmen li huma jemmnu dak li qed jgħidu. Imma anki jekk tara mill-punto di vista di loġika fuq il-fidi, naf ġveri xitan li ilu għaw minn qabel meżistejna, minn qabel l-Imperu imma bil-Latin rrid jitkellem. Bil-Latin, għax ilu hemm minn qabel żmien ir-Romani hekk, imma bil-Latin jitkellem, għax kombinazzjoni Knisja Kattolika l-lingwa tagħha hija l-Latin. Jekk tara l-loġika tibda tinduna li ħafna ħolow. Kieku l-loġika taħdem għax hu jgħidlek li huma mhux designed to hurt us. Mhux qegħdin hemmhekk biex iweġġawna. Just biex jinstigaw il-biża. Again, cosmic tricks. Ejwa, ma bl-istess argument. Jena, ma nafx, jena questionable l-eżorċizmu, kieku naqbad wieħed li jkun possedut norbtu hemm, ħalli ħajl baxur 5-6 kemm hemm bżonn, u ninsaqsih id-domandi li hemm l-ostja xem hemm hekk. Smani. Mhux wieħed ħajsakrifika ruħu. Ħafna pereżempju ħafna li ma jgħidux pereżempju ma tenskan fuq l-eżorċizmu mhux veru jaħdem. Smajta di miljon. Ma jaħdem mhux veru, ġifieri inti daw għalhom eżorċisti bħall-Patri Elija, dal-exorcist ikun hemm ix-xitan toqgħod iddawwar rasa hekk u tagħmel hekk mbagħad jiġi qassis jgħidu dum u joħroġ ix-xitan. Meta tara eżorċisti l-eżorċizmi reali li jisiru me Knisja Kattolika, per eżempju, daw ġili għamlu 10 snin. Jibqaw morru, jibqaw jagħmluhom lil-mambirek u hekk u. Issa, u hawnhekk li għandna naqra, li hawnhekk naqblu naqra fuq għajna u inti, il-perikli ta' min daw l-affarijiet qed jaqbad joħodhom f'idejh. Mhix hekk. U bekk ċertu nies bħal manxej ma jiġux fil-programm, jew jirrifjutaw li jiddibattu ma' nies pali. Għax inti meta hemm ċertu loġika saqsi ċertu affarijiet u jinkixfu ċertu affarijiet. Nies tibda tinkwieta u. Aħna ġibnilhom ir-rikjut teologu u jgħidulhom li m'għandhomx raġun. Ma dik m'għandix problema. Pereżempju, issa ħareġ li jarrejt jistgħu l-assassin ibirku l-koppja omosessuali. Hemm bżonn għalfejn l-assis. Ma ħanajdek, għal-Mirko, għadhom ibirku l-annima l-bastiet tal-iskola. Ma naħseb li kieku jiena gay u kieku jiena gay kattoliku, ma nistax nifhem kif tista' tkun gay kattoliku, ma jantu ilhom. Għal ċertu gays importanti, pass importanti. Issa, isni inti mejjed bilaċ u għet intik għattrax tixrob. Għax minn kelli ibirku iżwiċ ibirku l-gays. Knisja ma taċċettom xie gays mux billi għajdu. Jur taċċettom tajdlek orrajt ta' issa mux ħanibqaw naħarqukom u mux ma taċċettomx pala koppja normali. Biex ma għaxu ma da bħal ma tinti jinnaf il-prodott ġi outdated. Imma dik ma nrexxaġa negattiva sajan fis-sens li Alla ħarż il-Knisja ma evolviċ fl-aħħar mit-sena. Ma ħanti spiegazzjoni. Li jiġrila l-Knisja meta tara li tilfet kull kontroll u mbagħad tinbidel ftit. Ħalli tibqa' relevanti. Ħanti koħra. Min, u di mbagħad fidejk, hawn min, ġifieri ir-reliġjon tiegħu għadhom jemnu li għandna nimxu fuq it-Testament l-Antik jew xem fil-Bibja u Alla ħares ġifieri daw ikollhom is-saħħa f'idejhom. Għax iweġġaw in-nies u jien dik li tinkwedani. Ġifieri jien kważi llum aktar komdu mal-Knisja Kattolika ma nagħtix kasa, ma nħallix tindaħalli f'ħajti. Imma mhux qed tagħmel xi ħsara llum lis-soċjetà kbira. Imma dawn li qed ifaqsu daw qed jagħmlu ħsara kbira, X'kun ħadd tgħid? Il-Knisja issa taċċetta l-aljeni wkoll.
Il-Knisja ila li aċċettat il-possibilità li kien hemm alieni. Għaxaw, Maltek titkellem ma' jekk, ħantik eżempju, kien hemm wieħed ma risaqsi lill-qassis tal-parroċċja tiegħu x'jaħseb dwar l-alieni għax beda jiddiskuti fuq il-podcast tiegħi. Għallu dak kollha ċuċati temmen xejn. Għajdlu sew li l-Knisja aċċettat l-alieni u koll issa u jgħalmu fuq Kristu. Imma għandu raġuni qassis għax u mhux biex naqbeż għalih. Imma li temmen li hemm il-UFOs u alieni hija redikola, mhux redikola daqs li temmen li jerqet id-dinja u kien hemm raġel u ġabar l-annimali kollha bil-polar bear u mill-kangaru u tefagħhom kollha tnej fuq id-dajża u salva d-dinja hekk dawk huma affarijiet fatwali mhux bħal tal-UFO. U dik qatt ma fimtajjin kif bniedem li jemmen fir-reliġjoni jemmen f'daw l-affarijiet u mbagħad joqgħod jitnejjek b'xi ħadd li jemmen f'UFO. Ġifieri jidnaf li bniedem mexa fuq l-ilma jista' jkun miraklu. Jekk ġara, mhux jista' jkun, hekk ġara. Però tara UFO miġnun. Hemm ipokrizija kbira fiha. Ġifieri, u alla ħares inti bniedem reliġjuż tmerja anke bl-argumenti għax jieħdu għalihom. Ħanajdlek jien ma nafx inti. Imma jien naħseb l-aktar li naqla tajjir meta nitkellem fuq reliġjon, estja. Naqla tajjir, l-ostja, Mirkol iktar, Mirkol għatu bieġibhom, jien noqgħod ngħaddihom kamin. Imma mhux kif tirreaġixxi, huwa importanti kif tirreaġixxi. Ġifieri jiena at one point qed jaf inkun qiegħed x'imkien, nieħol x'imkien jiġi xi ħadd indaqqa ta' Kristu. Daqqa ta' kurċifiss. Iftaħ l ras il-Bibja wkoll alla. U jkun Mirkol iwieġbu biex jien. Proset Mirko, very good plan, very good plan. Xi tistaqsini iżjed? Ħanajdlek, id-direzzjoni għax issa nibdew nagħlu naħseb inna sija jien. Lalla kemm ngħidu sajja. Id-direzzjoni issa tal-programm, id-direzzjoni tal-podcast, jiena il insegwik, jien ma kontx insegwik, u mbagħad kien hemm xi ħadd. Adrian Farrugia tal-Pet Shop. Ma stawx namlu reklami, imma back to the bone da, u tilajn għandu Pet Shop la jar Pet Shop fid-dinja. U kien għalli jisma, għalli jistjali għam wieħed sajan, għalli jett jgħamil, għalli jett jiffoka fuq affarijiet UFOs u bekk sir naf. Imma jien nara, u mux biex namlu reklam li l-ek, imma nara evoluzzjoni u kol fil-program. Xin id-direzzjoni tixtieq tibqa' sejjer? Li nesploraw iktar daw is-suġġetti u jkollna open mind. U fej hemm xi ħaġa nistgħu nistudjawha. Nkunu nistgħu nagħmlu studju sew sura ta' nies biex ngħidu ma da mhix vera da vera. U tipo qed intihom l-informazzjoni n-nies sa nġibu l-ħabib tagħna Anatoli wkoll. Kollha informazzjoni li daw mistura. Ejwa, all right, dak li kont għadlek fl-aħħar programm. Dak impress dak bellaħni minn da beda jirrakkontali. Imma hekk ma tkunx taf bihom. U dak probably għajdek aktar u għaw ċertu affarijiet li kollhom informazzjoni, ma that is researched u factual, ġveru da mux qed jgħid isma' jien rajt il-Madonna ittir fuq iċ-ċittadella. Dan ġveru ġab id-dokumenti u hekk li veru kien hemm cover up u mhux nidħol fiha għax issa is-segwaġi tiegħek jaraw dal-programm. Imma istjama ma naħsibx li jena tat l-attenzjoni li xirqilha meta dal-bniedem kideb dal-ktieb. Għalhekk appuntu. Imma lek tajjeb dal-podcast. Jien nipprova nsib suġġetti li huma għandhom ċertu nix nitfaħħom fuq dej. Pereżempju se nagħmlu tip ta' podcast nies tal-ostja. Nies li jgħinu l-komunità u jagħmlu affarijiet li ma jkunux jafu ħafna bihom. La, jena sinċerament nagħlqu għaw issax ħatlek rasek. Jena nixtieq li tkomplu għaddejjin b'dit triq ġifieri. Ovvjament dejjem irridu inwissu lin-nies biex mhux kull informazzjoni li jaqraw bil-fors veru, kulħadd jaħseb jagħmel riċerka tiegħu, u mbagħad kulħadd jagħmel konklużjoni li jasal għaliha. Ma tittarmi xejn titiżżomm kollox possibilità. Daqshekk issa jiena l-aħħar darba li ġejt bellaħtni inti, ħalli ngħidulhom lin-nies. Da biex tkunu tafu, da kelli l-birthday. U tani kejk. U jien mort id-dar ferħam dal-kejk qed insuqek, u għad ħaniftħu dal-kejk jien peress li nara żaqqiq. U dal-kejk insi borza
Bit-trap abjad. Jek titaqtaħħa inti dik. Ma mon fija xi ħażin. Ħarajni. U 20 euro romblata. U jingħad xillos jgħin. U għat nitkellem moħti u għat il-għam ħelu għamil li ċajta tefali it-trap forza. U għat li fejta fli dak għammuxa. Unt fajt fil-ġemp jien. Ara, xoq għalija t-sajn jek nabba xaf xirobblok u għeg. U ċempintlek. U kien 20 euro xsib ta' ver. Taftek għatlek isma jina ġejt fil-program. Għax t-nġi ta' ma kien mux li tħallasni. Palissa brok. U min jaf kem tħad bija dak jenħar. Di bellajtieli, ma insomma jien issa prezentkom dem ta' regali ġibtikom xaħġa. Da' qabel il-miet ħajder jawara. Naħseb L-ewwel wieħed. Seng, insomma, xie xal-miniet għandek flux kun imbit, ħanatti għax mux bil-sponsor. Thank you. U kaxxa ċikolatini. Grazzi. U ovvjament il-persuna ta' wara l-kwinti, il-Mirko ġibnilu u għallu. Thank you. Għax da ma jidirx da, zeg, ma da. Grazzi, Ostja. Ma kellix Parti kbira, le naf li ma kellix għalfej, ma ġibtom. Ġibt li xaġa wkoll. Thank you, issa serħu raskom, kull minnet jarra l-podcast. Il-podcast li jmiss jien mux ħanider imkienu ħjerġa jħu over seħbna sa' jenkassar. Ma insomma, ibqaw segwuħ għax tifel kif najdu għala volja ma nemmix nistanaj tifel tal-ostja. Thank you. Grazie, man. Ma kellek xalfej, Ostja.